Min nofslu li għadha l-Aġenzija Appoġġ bdiet tuża metodu ġdid ta' assessjar li jsir lill-vittmi ta' allegati każi ta' vjolenza domestika. Ma' TVM News l-uffiċjal tal-Aġenzija Appoġġ Anne-Marie Chantar qalet li apparti li jitfassal rapport ta' bażi ta' dan il-metodu ġdid ta' assessjar, jitfassal pjan ta' sigurtà l-vittmi u qrabathom. Aħna bdejna nużaw risk assessment ieħor li jissejjaħ id-danger assessment u l-prediction tiegħu hija iktar prediction ta' letalità. Jiġifieri kemm iċ-chances huma li minħabba abbuż fiżiku u abbuż li persuna pereżempju għandha weapon li għandha arma tan-nar fuqha, x'inhuma ċ-chances iżjed li l-persuna tista' tiġi maqtula bihom. Huwa il-Multi Agency Risk Assessment Meetings isir kull 15 u dejjem ikun hemm medja ta' 20-25 każ li jkunu qegħdin jiġu diskussu. Dawn ikunu il-high risk cases. U stmat li kull sena l-Aġenzija Appoġġ tiltaqa' ma' 3000 każ ta' abbużi li jkunu klassifikati f'livelli u kategoriji ta' riskju. L-uffiċjal tal-Aġenzija Appoġġ Colette Farrugia Bennett irrapportat żieda fl-abbużi psikoloġiċi li fost l-oħrajn isiru b'mezzi elettroniċi. Jaffettwa mbagħad in the longer term il-psikoloġija tal-persuna. U dik hija xi ħaġa naħseb li wkoll turi kemm fil-fatt hemm weight f'dak li aħna nħarsu leħ bħala psychological violence li hija diffiċli ħafna biex tipprova mbagħad fil-qorti. L-Assistent Kummissarju tal-Pulizija Luis Calleja appellat lil vittmi ta' vjolenza domestika biex iħabbtu l-bibien tal-Aġenzija Appoġġ għal-għajnuna, kif ukoll jersqu biex jagħmlu rapport mal-Pulizija. F'sitwazzjonijiet li jkunu ta' ċertu severità għandha tagħmel rapport lill-Pulizija. Għaliex minn xi ħaġa forsi li bdiet iddejjaqa u li qed tara li qed iżżid taf tasal għal xi ħaġa iktar serja. L-FSWS u l-Korp tal-Pulizija tennew l-impenn tagħhom li jkomplu jkunu ta' spalla l-vittmi tal-vjolenza domestika.